Reġajna ltqajna biex nagħtu rendikont tas-sitwazzjoni dwar il-COVID hawn Malta. Aħna mit-testijiet li għamilna l-bieraħ ħsibna li kien hemm żewġ każijiet pożittivi li iva wara li aħna ħabbarna ma kellna l-ebda każ il-bieraħ, però din hija sitwazzjoni li aħna nistennew li jkollna xi ftit każijiet u għalhekk aħna qegħdin inkomplu nagħmlu l-monitoraġġ. Dawn iż-żewġ każijiet ħarġu minn fost is-700 test li għamilna l-bieraħ. Allura t-total issa ta' każijiet li għandna huwa ta' 450. Mill-evalwazzjoni tal-testijiet li għamilna l-bieraħ ħsibna li kien hemm 4 minn nies oħra li kellhom il-fejqan issa minn dan il-virus, dawn kienu żewġ persuni li huma tfal ta' età inqas minn 9 snin u għandna żewġ persuni oħra ta' età bejn 30 u 39 sena. Bekk allura it-total ta' każijiet li fiequ kien ta' 286. U b'dawk l-4 persuni li mietu u meta tneħħi il-każijiet li fiequ, allura it-total ta' nies persuni li huma attivi għandna ta' 160. Tajjeb ngħidu li aħna qegħdin inkomplu saħħu il-sorveljanza tagħna permezz li nagħmlu iktar testijiet u bħalma rajtu wkoll kif ġiet imxandra fil-medja li Malta kienet fost waħda mill-aqwa pajjiżi li l-iktar għamilna testijiet għaliex din hija l-istrateġija fejn inti kemm jista' jkun tfittex il-każijiet ħalli jekk tkun taf eżatt x'inhi s-sitwazzjoni u anke li tkun tista' tagħti l-kura meħtieġa lil dawk il-persuni u aħna għamilna total ta' 29,456 test sa minn meta bdejna. Jekk inħarsu lejn dawn iż-żewġ każijiet pożittivi li kellna għandna raġel Malti ta' 40 sena li dan kien kuntatt ta' każ ieħor li konna diġà rrapportajna qabel. Kien kuntatt pers li kellu kuntatt fuq il-post tax-xogħol waqt li l-persuna l-oħra kien għadu bis-sintomi. Dan tajjeb ngħidu wkoll li kien fuq kwarantina minn meta aħna għamilna identifikazzjoni tal-każ ieħor u allura hemmhekk ma kienx hemm iktar espożizzjoni. U beda bis-sintomi fit-26 ta' April bid-deni, sola u ġeħ fil-ġisem u anke ejja. Hemmhekk aħna qegħdin nagħmlu wkoll contact tracing tal-familja tiegħu u komplejna nsegwu l-impjegati l-oħra li kienu flimkien li kienu kuntatt u għadhom f'kwarantina tal-persuna l-oħra. Il-każ ieħor kien ta' raġel Malti ieħor ta' 68 sena li dan beda bis-sintomi fil-25 ta' April bid-deni u ġeħ ta' ras, ejja u kellu chest discomfort. Dan jinsab fis-sitwazzjoni ta' għada tajba u għandu l-kuntatti bħala l-familja tiegħu ta' 2 min-nies u anke kuntatti ta' fuq il-post fejn jaħdem bħala xogħol volontarju. Dawk kienu żewġ każijiet. Tajjeb ukoll li nagħtu naqra rendikont dwar is-sitwazzjoni f'Halfart End Village. Hemmhekk bħalma tafu konna poġġejna l-persuni li jgħixu fil-Halfart End Village hemm f'kwarantina peress li kien hemm numru ta' każijiet u aħna komplejna nsegwu lil dawn il-persuni kemm min-naħa klinika anke dawk in-nies li kellhom xi sintomi aħna ttestjajnihom imma anke wkoll konna qegħdin nagħmlu random testing ta' numru minnhom u konna qegħdin naqsmuhom fi gruppi ħalli jekk inkun nistgħu kemm jista' jkun nikkontrollaw is-sitwazzjoni. U fil-fatt aħna għamilna 359 tests fuq dawn il-persuni u t-total ta' persuni li ġew pożittivi kienu ta' 43. Tajjeb ngħidu li mill-20 ta' April ma kellna l-ebda każ ieħor li huwa pożittiv. Allura hemmhekk aħna qegħdin naraw xejra fejn is-sitwazzjoni flimkien ma' ħidma tajba min-naħa tal-awtoritajiet tas-saħħa, min-naħa tar-Red Cross, imma anke mill-importanti ħafna min-nies li huma responsabbli minn dawn iċ-ċentri, hemmhekk il-ħidma tagħti il-frott tagħha fejn qegħdin naraw sitwazzjoni li għandek numru ta' nies li kienu flimkien fejn ġiet kontrollata. Welcome everyone to this bulletin today. We have had 700 tests done yesterday, and out of these we had 2 positive cases. So the total number of cases is up to 450 now. We also looked at people who had been previously positive by continuing to test them, and we have had 4 new persons who have recovered from the virus. So this brings the total of recovered people up to 286. So the total number of active cases of COVID is now 160.
We have had good success in the testing rate in Malta, whereby it has been announced also that Malta is one of those countries with one of the highest rates of testing per capita. We have done 29,456 tests since the beginning of this pandemic. So this is the strategy that we have adopted, whereby we are testing people, identifying people, giving you the care that you need, and also, very important, is controlling the outbreak as it is. We appeal to everyone to take measures to continue with the social distancing, and also, very important, to protect the vulnerable. In Malta, we have had a situation whereby we needed very few admissions in hospital. We only had one case which needed the use of the support by means of a ventilator. However, this has been through the success of the measures that we have taken in protecting the vulnerable people. So we appeal to you to continue to protect the vulnerable people so that we can continue to control this situation and also reduce the risk and complications from this condition. Naddu issa għal-ġurnalisti. Simeon minn One News. Għan f-sinar tajja, Professor Gawci. Peress li l-ammont ta' testijiet naqas xi ftit mill-lumet li kienu madwar 700, titilu kienu jkunu iktar jew madwar 1000 stess. Sa tkun qed tinbidel l-istrateġija ta' kif isiru t-testijiet fil-komunità min-naħa tagħkom. U t-tieni mistoqsija, fost il-każijiet pożittivi li kellna. Ma nafx forsi ntqajtux ma' sintomi tarax jew bdil fil-kulur tal-ġilda jew forsi telaw xi marki fuq il-ġilda tal-pazjent. Grazzi. Mela, bħalma qed tajjeb, aħna rajna li n-numru ta' testijiet li qegħdin nagħmlu dal-aħħar ġranet kien naqas. Dan tqabblu anke ma' sitwazzjoni fejn in-numru ta' nies li kienu qegħdin iċemplu bis-sintomi kien inqas. Din hija sitwazzjoni li aħna konna nixtiequ li jkollna fejn in-numru ta' nies li jkollhom is-sintomi dejjem jonqos. Irridu niftakru wkoll li fil-bidu kellna iktar nies li kellhom sintomi respiratorji għaliex l-ammont ta' nies li kienu qegħdin ibatu bl-influenza kien ukoll hemmhekk kien iktar, u allura inti jkollok dawn is-sintomi li huma simili, allura jkollok iktar nies li ħajjiġu biex nagħmluhom it-testijiet. Aħna qegħdin inkomplu nsaħħu l-istrateġija ta' testing anke billi aħna naqbdu gruppi ta' nies minn postijiet speċjalment dawk li qegħdin fuq il-forefront u anke postijiet ta' xogħol fejn ikun hemm numru ta' nies li jkunu flimkien. Ħalli hekk aħna nkomplu nsaħħu l-istrateġija tagħna billi nagħmlu iktar testijiet u jkollna l-istampa ċara ta' eżatt kif qiegħda s-sitwazzjoni. Fuq sintomi li qed ikollna tal-persuni, il-maġġor parti ta' sintomi għadhom respiratorji, jiġifieri jkollok is-sola, deni, dak il-persuni li jkollhom ukoll tuħ ta' nifs, għandek sintomi oħrajn li huma relatati mas sistema gastrointestinali, jiġifieri hemm minnhom li jkollhom diarrea u anke ġieli ftit vomiting, u banka jkollna dak is-sintomi li qbadnieh propju kmieni li kien ikunu sintomi fejn persuni jkollhom nuqqas ta' toma u nuqqas ta' xam. Però nafu li fil-letteratura kien hemm ukoll nies li kellhom ukoll sintomi li jkollhom xi rax. Ir-rax ħafna drabi joħroġ meta inti jkollok anke kwalinkwa tip ta' viral illnesses. U dan huwa wieħed minnhom. Però sa issa ma kellniex nies fil-każijiet li kellna li kellhom rapportati dawn ir-rashes li qegħdin jaraw anke barra minn Malta. Però aħna qegħdin inkomplu nsegwu s-sitwazzjoni u anke nsaqsu għal din ħalli jekk ikun hemm naqbduha kmieni wkoll. Karl, molto today. L-warrof semet tajjeb, Professor Gawci. Mistoqsijiet illum. Statistikament, kemm irridu jgħaddu ġranet b'numri baxxi biex tibda tillaxka ċerti miżuri? Naf li l-bieraħ deputat Prim-Ministru tkellem dwar ftit ġranet, ftit ġimgħat. Hemm xi perjodu li set jgħidu intom bħala awtoritajiet tas-saħħa. Ukoll donhom l-ewwel li mhux se jiftħu huma ċerti servizzi mediċi bħal kirurġija. Kemm taħsbu li se jirrispondu għal miżuri bħal dawn in-nies meta tul dawn l-aħħar ġimgħat kien hemm min beda jibża jersaq lejn l-isptar minħabba l-istess coronavirus? Grazzi. Mela, aħna konna qegħdin nagħmlu nsegwu s-sitwazzjoni kemm in-numru ta' każijiet li qed ikollna, kif ukoll ir-rata ta' trasmissjoni fil-komunità, ġifieri dak li ngħidu l-RT, kemm jiġi trasmess minn persuna għall-oħra. L-iktar ħaġa importanti hija li aħna naraw li dan in-numru jkun less than one, fejn inti jkollok inqas nies li jkunu qed jittrażmettu minn persuna għall-oħra għaliex la darba jitlaq iktar minn one, hemmhekk inti jkollok trasmissjoni fejn inti jkollok iktar firxa.
Aħna rridu naraw li jkollna numru ta' ġranet fejn inti tkun żgur li dan in-numru qiegħed less than 1 ħalli jekk imbagħad aħna nkun nistgħu nkunu żgur li trasmissjoni tagħna tkun qiegħda tonqos u għalhekk aħna tkun tista' mbagħad tara x'miżuri tkun tista' tnaqqas. Fuq l-isptar tagħna u anke fiċ-ċentri tas-saħħa tagħna aħna nistgħu nassiguraw lin-nies li aħna qegħdin nagħmlu miżuri kollha biex nipproteġu kemm il dawk in-nies li qegħdin fl-isptar imma anke dawk in-nies li ħajkollhom bżonn jiġu fl-isptar u anke proprju qegħdin jiġu. Bħalma taraw is-servizzi essenzjali qegħdin ikomplu jingħataw, hemmhekk aħna għandna miżuri ta' infection control biex inti tkun żgur li dawk il-persuni li jkunu qegħdin jiġu l-isptar ma jkunux qegħdin joffru riskju kemm lil persuna li jkun qed jikkurhom, ġifieri healthcare workers u l-carers, imma anke wkoll lil xulxin. Allura hemmhekk aħna nkunu qegħdin nappellaw li meta persuni qed ikollhom bżonn jingħataw servizz jew inkella aħna ngħidulhom biex jiġu għal appuntamenti, importanti li jirrikorru għal dan is-servizz għaliex hemmhekk dan huwa importanti li aħna nkomplu nsegwu is-saħħa tal-persuni. Christine, Net News. Wara nofsinhar tajjeb, Professor Gawci. Kif mistoqsija please? Il-bieraħ wara li ġie dikjarat li ma kienx hemm każi, rajna ħafna nies barra. Xtaqt forsi nkun naf x'inhi l-pożizzjoni tiegħek dwar dan anke l-fatt li kien hemm pjuttost ħafna anzjani barra. Fid-dawl ta' dan ukoll, x'inhi l-pożizzjoni tagħkom issa dwar l-użu tal-maskri li jkun obbligatorju fil-pubbliku once li nibdew naraw iktar nies li qed joħorġu u dwar sitwazzjoni li qed tiżviluppa jidher li hemm numru ta' anzjani li għandhom id-demenzja illi din is-sitwazzjoni naturalment poġġithom naqra f'sitwazzjoni iktar diffiċli anke minħabba li rutina tagħhom spiċċat. Il-helpline jidher li mhux qed jgħin wisq. Hemm xi servizzi ġodda li jista' jkun li tkun qed toffru lil dawn il-persuni? Mela, is-sitwazzjoni li rajna li fil-weekend ikun hemm nies li joħorġu barra hija sitwazzjoni li aħna konna qegħdin dejjem ngħidu importanti li ma tiġrix għaliex aħna nafu li għad hemm trasmissjoni lokali hemm barra. L-aspett ta' social distancing irrid jibqa' hemmhekk. Importanti ħafna għaliex inti dejjem ħajkollok nies li ħajkunu qegħdin iġorru l-virus hemm barra, allura jekk inti tiltaqa' ma' persuni oħrajn, hemm ċans kbir li inti tista' tieħu dan il-virus. U għalhekk is-sustanza hija li importanti li aħna nkomplu nżommu social distancing. U għalija tinkwetani ħafna jekk nibdew naraw l-anzjani li jkunu qegħdin joħorġu barra bħal dan iż-żmien għaliex nafu li l-anzjani huma l-iktar nies li huma vulnerabbli, infatti aħna propju proteġejnihom lill-anzjani u anke l-nies li huma vulnerabbli minħabba mart kroniku għaliex nafu li huma dawn in-nies li jekk jimirdu b'dan il-virus l-iktar li jistgħu jkollhom komplikazzjonijiet. U nerġa' ntenni, ma kellix bżonn jidħlu nies l-isptar bil-COVID, daqskemm stennejna għaliex aħna ħadna l-miżuri mill-ewwel biex nipproteġuhom. U għalhekk aħna rridu nerġgħu nibqgħu nappellaw is-social distancing għal kulħadd imiktar u iktar għal nies vulnerabbli ejjew nissapportu li aħna nkun nistgħu nieħdu paċenzja bil-sitwazzjoni li għandna fid-dar tagħna biex aħna nkun nistgħu veru nipproteġu lil nies li huma vulnerabbli. Fuq il-maskri, aħna maħniex f'sitwazzjoni bħalissa li tant għandna trasmissjoni fil-komunità li inti hemmhekk tista' tibda tagħmel rakkomandazzjoni għall użu ġenerali. Il-maskri għandhom l-użi tagħhom, għandhom l-użu tagħhom fil-healthcare u dan huwa importanti ħafna li hemmhekk jintużaw kif suppost. Ġifieri aħna qegħdin inkomplu nevalwaw is-sitwazzjoni wkoll u anke qed nimxu fuq linji gwida kemm tal-Għaqda Dinjija tas-Saħħa u anke tal-ECDC. Fuq dimensja, importanti li niftakru iva li hawn nies li jibatu b'dimensja, hawn ħafna servizzi li huma offruti wkoll għan nies b'dimensja u allura hemmhekk dawk in-nies li qegħdin ibatu bid-dimensja u anke l-qraba tagħhom jafu l-servizzi li qegħdin jingħataw biex aħna nkomplu wkoll ngħinu l dawn in-nies f'kwalinkwa punt. Claudio mill-Orizzont. Sellimlek, Prof. Gawci. F'dawn l-aħħar jiem rajna li kien hemm numru ta' każijiet li fiequ li kellhom bejn 0 u 9 snin. X'għad nistaqsik kemm baqa' tfal taħt l-10 snin li għadhom qed jieħdu l-kura u jekk fost dawk li fiequ kienx hemm il-każ tat-tarbija ta' xahar. Grazzi. Hawnhekk aħna għandna sitwazzjoni fejn meta aħna nkun qegħdin nistennew 14-il ġurnata minn meta l-persuna jkun ħareġ l-ewwel darba pożittiv u hemmhekk nagħmlulu dak it-test. Jiġifieri meta jgħaddu 14-il ġurnata minn meta ġew notifikati u ħareġ ir-riżultat nerġgħu nittestjawhom. Iva qegħdin naraw sitwazzjoni fejn inti għandek in-numru ta' tfal li qegħdin issa jfiequ, niftakru li huma kienu ftit il-tfal li kellna,
simili bħalma kien qed jiġri barra minn Malta u aħna qegħdin inkomplu segwu s-sitwazzjoni. Nafu wkoll li dik it-tarbija ta' xahar li kellna li qiegħda l-isptar għada qiegħda l-isptar però qiegħda hemmhekk minħabba li qiegħda tiġi sekwita għal kundizzjoni wkoll tagħha u mhux minħabba l-COVID. Allura hemmhekk nafu li inti dawn it-tfal rajna li kien hemm recovery li huwa tajjeb ukoll. Sara minn Times of Malta. Grazzi, Prof. Gauci. Kemm għatfad għal-nies fi kwarantina mandatorja jekk għandkomx il-figuri u mistoqsija oħra hija hemm xi tip ta' deterrent għal-nies li ma jżommux l-appuntament ta' testing tal-aħħar jiem qed li ħajkun estiż il-random testing. Jekk isirlek appuntament u inti ma tmurx għat-test, hemm xi penali, hemm xi deterrent? Fuq in-numri ta' nies li hemm f'kwarantina dak eżerċizzju li nkomplu qegħdin naħdmuh nkun nistgħu intukom in-numri eżatti wkoll f'bulettin ieħor. Fuq in-nies li mhumiex qegħdin morru testing dak naqas ħafna, ġifieri aħna qegħdin naraw sitwazzjoni issa fejn in-nies li jkollhom l-appuntament hemmhekk ikunu qegħdin imorru anke dawk ftit nies li ma kinux marru aħna wkoll segwejnihom rajna x'kien is-sitwazzjoni u kellna nies li mbagħad għamilnielhom appuntament ieħor. Palma qed aħna qegħdin inżidu t-testing, nkomplu nagħmlu testijiet lil dawk li għandhom is-sintomi. Imma anke nżidu t-testing ukoll f'ċertu gruppi biex aħna nkun nistgħu naraw ukoll jekk hemmx każijiet li m'għandhomx sintomi u allura dawn ukoll naqbduhom kmieni kemm nistgħu. Marija minn TVM. Nsellimlek, Profs. Grazzi tax-xogħol qed tagħmlu, xtaqt nistaqsik żewġ mistoqsijiet. Xtaqt nifhem għadha kif spjegajt ħafna drabi ir-random testing. Bliema sistema qegħdin tagħmluha, ġifieri bliema gruppi ta' nies tal-healthcare biss jew qed tmorru forsi fuq xi postijiet tax-xogħol. U x'tip ta' postijiet tax-xogħol qed tagħmlu random testing. U xtaqt nifhem ukoll dwar għax inti kontent illi jekk ma jkunx hemm is-sintomi jista' jkun il-virus ma jinqabadx. Xtaqt nifhem ftit għax qiegħda nikkonfondi ruħi bejn dawk illi jkollhom is-sintomi u dawk li ma jkollhomx sintomi. U t-tieni mistoqsija tiegħi il-Professur Viktor Grek fil-intervista dan l-aħħar qal li għadna fil-bidu u forsi għadna kif spjegaħħu għadna qegħdin fit-tmiem tal-bidu ġifieri għadna vera fil-bidu. Minna ħadd jekk x'taħseb fuq dak li qal Professur Grek u jekk ġejja t-tieni wave ħadd tkun iktar ħarxa minn dik li qegħdin bħalissa, x'qed inkun naftit informazzjoni dawn mistoqsijiet li qed jagħmlu nies bħalissa. Grazzi ħafna. Grazzi Marija. Ir-random testing li qegħdin nagħmlu aħna biex inkomplu nsaħħu l-istrateġija tagħna ta' testing huwa li qegħdin naqbdu nies bħal healthcare workers, qed naqbdu carers qabel pereżempju jidħlu fil-homes tal-anzjani, qed naqbdu wkoll nies li jaħdmu fis-servizzi essenzjali bħal pereżempju l-armata, il-pulizija u nies oħrajn, ħalli dawn aħna nkun nistgħu nagħmluhom it-testijiet ħalli jekk ikun hemm minnhom li ma jkollhomx l-ebda sintomi nkun nistgħu naqbduhom kemm jista' jkun malajr ukoll. U għalhekk din hija s-sitwazzjoni li aħna għandna ċirkustanzi fejn aħna nafu li inti meta tagħmel it-test permezz tal-iswab taqbad dawk in-nies li jkunu qegħdin iġorru l-virus fil-garżuma tagħhom għaliex hemmhekk inti jekk ikollok biżżejjed partiċelli ta' dan il-mikrobu hemmhekk tkun tista' taqbdu permezz tat-test li jsir fil-laboratorju. Li nafu hija wkoll li aħna jkollna nies li ma jkollhomx l-ebda sintomi, però jekk ikollhom biżżejjed virus ġa fihom hemmhekk jista' jkun hemm trasmissjoni. Nafu li jekk ikollok is-sintomi għandek iktar ċans u tkun iktar infettiv, però wkoll mill-evidenza li ħarġet s'issa li anke jekk ma jkollokx sintomi tista' wkoll tgħaddija lil ħadd ieħor. U għalhekk aħna qegħdin nagħmlu dan l-eżerċizzju biex kemm jista' jkun aħna nippruvaw nikkontenjaw is-sitwazzjoni kemm jista' jkun. Fuq il-kollega tiegħi il-Professur Viktor Grek li jaħdem ħafna fuq ukoll epidemioloġija u anke statistika, hemmhekk semma wkoll is-sitwazzjoni fejn qegħdin naraw li anke bħal f'pajjiżi oħrajn jista' jkun hemm ukoll it-tieni wave. Allura aħna nafu wkoll li għandna nkunu preparati. Kemm ħadd tkun kbira din il-mewġa jew inkella meta ħadd tiġi din il-mewġa ħadd ma jista' wieħed ikun jaf eżatt. Li nafu hija li dan jiddependi ħafna fuq il-miżuri li qegħdin nieħdu bħalissa, kif aħna wkoll qegħdin naraw kif in-nies, il-pubbliku qegħdin ikomplu jsegwu dawn il-miżuri għaliex dan huwa importanti ħafna li aħna nkomplu nagħmlu l-monitoraġġ tagħna ħalli aħna nkunu żgur li l-numri tagħna u r-reproductive factor nkomplu nżommuh kemm jista' jkun baxx. Sam minn Love in Malta. Hi, good afternoon, Professor Gauci. I have one question for you. We are talking about lifting measures now that the rate of cases is declining. So my question is,
when will quarantine on the Halfar village be lifted? Mela, fuq Halfar bħalma semmejt aħna għaddejjem bit-testijiet tagħna u hemmhekk qegħdin naraw li inti il-Halfar Village la darba sa ma kellniex iktar nies issa pożittivi, il-kwarantina tot minn 14 ġurnata minn meta kellna l-aħħar każ li huwa simptomatiku. Għaliex hemmhekk inti jkollok l-espożizzjoni u allura nafu li quarantine period hija 14 ġurnata u hemmhekk diġà qed isiru tħejjiet ukoll propju f'dawn iċ-ċentri biex ikun lesti għal dak li jkollu li jkun hemm bżonn. Kristof minn Newsbook. Il-wara nofsinhar tajjeb, grazzi taħlit tiegħek. F'diversi pajjiżi f'dan iż-żmien tal-pandemija qed jinnutaw dak li qed isejħu bħala excess debts li l-ammont ta' wiet ikun aktar mis-soltu. Għaldaqstant is-suspett ikun li dawk li mietu bil-coronavirus huwa akbar. Għandkom xi statistika dwar dan? Grazzi. Mela, din infatti kien mistoqsija wkoll li kellna fuq għall-bieraħ u ġibnija, imma bażikament aħna nkunu qegħdin nagħmlu monitoring ta' excess debts. Excess debts għal pubbliku biex jifhimna hija li meta inti tkun qed ħares lejn in-numru ta' nies li jkunu qegħdin imutu, inti tara jekk imqabbel mas-sena ta' qabel għall-istess perjodu jkunx hemm iktar nies li mietu meta taqabbilhom. Aħna nkunu qegħdin inkomplu nsegwu din is-sitwazzjoni u meta ħarisna lejn dawk in-nies li mietu mhux minħabba l-COVID imma minħabba diversi raġunijiet oħra, kien hemm perjodu qasir fejn kellna ftit iktar imwiet minn dawk il-persuni minħabba li mhuwiex il-COVID. Però dik kienet sitwazzjoni ta' ftit ġranet biss u issa rġajna ritornajna għar-rata normali li tkun mistennija f'dan iż-żmien. Hemm diversi raġunijiet għalfejn din tista' tkun, però nafu wkoll li inti waħda minnhom hija li inti n-numri tagħna ta' Malta huma pjuttost żgħar, allura kwalinkwa devjanza li jista' jkollna anke b'mewt ta' persuna iktar din tkun qed tagħmel ukoll impatt fuq ir-rati tagħna. Xewna Malta Independent. Sellimlek Prof. Gawci. Għalkemm diġà semmejt rigward is-sintomi tal-coronavirus, f'dawn l-aħħar ġranet rajna li numri ta' nies fuq il-medja soċjali qegħdin jixxerjaw stejjer rigward il-coronavirus li qed jimmanifesta lilu nnifsu b'modi differenti, b'modi mhux tas-soltu. Fosthom kundizzjonijiet bħas-sej. Tista' tikkonferma jekk din hijiex vera jew le? Grazzi. Mela li s-sintomi li dejjem iddeskrivejna u anke li huma fil-letteratura huma sintomi ta' mart respiratorju, jiġifieri sola, tuħ ta' nifs, jitla d-deni, u mbagħad kellek sintomi gastrointestinali, diarrea u anke remettar u anke dardir, u imma wkoll nuqqas ta' toma u nuqqas ta' xam, u dawn huma s-sintomi li qegħdin jippreżentaw bihom. Però aħna wkoll qegħdin inħarsuna appellaw anke n-nies li pereżempju min għandu l-allerġija u inkella jbati bil-blażma, jekk qegħdin jaraw li qed ikollhom exacerbation tal-kundizzjoni tagħhom, tajjeb li huma jkellmuna wkoll għaliex hemmhekk jista' jkollok li jista' tkun persuna marad bil-virus allura l-kundizzjoni tiegħu tmur iktar għall-ar. Dawn huma l-sintomi li qegħdin naraw, huma sintomi li aħna qegħdin ukoll nżommuhom fid-database tagħna u anke li aħna qegħdin naqsmuhom ukoll m'entitajiet barra minn Malta li aħna bħala Malta vera żgħira, in-numri tagħna huma żgħar, però aħna Malta qiegħda nagħtu kontribut ukoll għall-epidemioloġija li qed tiġri wkoll fl-Ewropa kollha u bekk aħna dejjem nitalmu minn xulxin u jekk hemm xi sintomi ġorda aħna nkun nistgħu nsegwuhom u nagħmlu monitoraġġ tagħhom. Dak kienu l-ġurnalisti li kellna llum, nixtieq nirringrazzja l-ġurnalisti, nixtieq nirringrazzja l-pubbliku talli tkunu qegħdin issegwu dawn il-bulletins għaliex naf li huwa l-informazzjoni li nkunu qegħdin waslu lilkom kemm biex titgħallmu x'inhuma s-sintomi, allura intom tkunu qegħdin taraw ukoll jekk intom tkunu qegħdin tbagħtu b'dawn is-sintomi mill-ewwel tkellmuna, nappellalkom. Jekk għandkom xi sintomi anke jekk huma ħfief, importanti li tċemplulna fuq il-111. Issa importanti iktar minn qabel li aħna l-każijiet kollha naqbduhom, allura qed nappella biex iċċemplulna ħalli jekk hemm bżonn nagħmlulkom it-testijiet. U dejjem nappella inkomplu nżommu l-miżuri. Is-social distancing, jiġifieri li ma nkunux qrib ta' persuni oħrajn li mhumiex fil-household tiegħek huwa importanti ħafna.
nappella lill-employers biex jgħinu f'din is-sitwazzjoni ħalli aħna nevitaw li jkollna każijiet ukoll fuq il-post tax-xogħol. Min ikun ma jiflaħx ma jmurx għax-xogħol, importanti ħafna wkoll li fuq il-postijiet tax-xogħol skont il-linji gwida li diġà tajnikom tkomplu segwu dawk il-miżuri. Ħdimna tajjeb ħafna sissa. Bl-għajnuna tal-pubbliku aħna wasalna biex il-biraħ kellna l-ewwel ġurnata fejn ma kellna l-ebda każijiet, illum għandna żewġ każijiet, probabbli nibqgħu għaddejjin b'xi ftit każijiet l-ewwel hemm, importanti li dan kollu jsir permezz tal-għajnuna tagħkom. Segwu l-istruzzjonijiet ħalli aħna nkomplu għaddejjin bl-aqwa mezz li nikkontrollaw din is-sitwazzjoni. Grazzi u nsellmilkom u l-ġurnata tajba.